Mis-sena d-dieħla l-Gvern se jirdoppja s-sussidju tal-kera li bħalissa jingħata lil-1400 familja. Jiġifieri s-sussidju li llum ivarja bejn 66 € u 67 ċenteżmu u 83 € u 33 ċenteżmu se jitlaq għal bejn 133 € u 34 ċenteżmu u 166 € u 66 ċenteżmu. Fl-istess waqt il-Gvern se jestendi l-kriterji biex dawk li jibbenefikaw minn din il-miżura jirdoppjaw minn 1400 familja għal 2800. Barra minn dan, il-Gvern se jsewwi emendi fil-kodiċi ċivili mdaħla mill-Gvern preċedenti u li bih il-kera minima ta' postijiet mikrija mingħand il-Gvern jew l-Awtorità tad-Djar kienet qed togħla. Bl-aġġustament issa ż-żieda fil-kera għal dawk li għalqilhom il-kuntratt mhux se tibqa' tapplika u se jintraddu lura ħlasijiet ta' żieda fil-kera imposta fuqhom mill-2013 l-hawn. Il-kuntratti jridu jkunu reġistrati. Fil-waqt li sidin li jikru lil familji bidħul baxx jidħlu f'kuntratt ta' kera għal 7 snin u jħallsu taxxa brata mnaqsa ta' 5% fuq il-kirja. Is-sena d-dieħla il-Gvern jibda l-proġett ta' 50 miljun € fil-qasam tal-housing fil-waqt li jibda x-xogħol f'bosta oqsma ta' djar fi proġett li se jolqot iktar minn 200 qasam ta' djar u iktar minn 4000 familja. Fil-budget intqal li l-Gvern jinsab konxju li fil-passat inħolqu anomaliji li għal ħafna baqgħu jinħassu bħala inġustizzji fil-pensjonijiet. Eks ħaddiema tal-korpi ta' snin 70, eks impjegati tal-Malta Electricity Board, l-overtime tal-Pulizija, eks ħaddiema tax-xatt u oħrajn. Għaldaqstant wara li tħallas l-ammont dovut lill-eks impjegati tas-Sea Malta, għas-sena d-dieħla l-Gvern allokat minn miljun € f'fond biex isiru l-ewwel ħlasijiet lil dawn il-persuni li kontrihom saru dawn l-inġustizzji. B'hekk tibda tingħalaq din il-ferita li ilha miftuħa snin sħaħ. Biex jisaħħu s-servizzi fil-komunità biex anzjani jibqgħu jgħixu f'darhom, il-Gvern se jestendi l-proġett tal-Carer at Home. B'hekk anzjani li qed jistennew li jidħlu f'dar tal-anzjani jistgħu jqabdu care worker b'għajnuna finanzjarja sa massimu ta' 5200 € fis-sena. Fid-dawl ir-rati tal-imax fuq kontijiet bankarji fissi niżlu sew, il-Gvern se jibdel il-liġi biex ikunu jistgħu jinħarġu bonds tal-Gvern għall-anzjani b'rati timax ftit aħjar milli joffri s-suq biex isostni dħul addizzjonali għal dawn il-pensjonanti. Barra minn hekk fil-mekkaniżmu tal-ittestjar tal-mezzi, il-means testing se jinħoloq threshold wieħed għall-assistenzi mhux kontributorji kollha, inkluż il-kartuna r-roża. B'hekk il-limiti se jiġu hekk: 23,300 € għal miż-żewġin u 14,000 € għal persuni single. Miżura li minna se jibbenefikaw mal-1000 persuna, il-parti l-kbira anzjani u pensjonanti li issa jistgħu jikkwalifikaw għal karta roża li tihom id-dritt għal mediċini b'xejn.